Il-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech qed ikompli jażel li jdawwar il-każ traġiku ta' Nicolette Girxi f'ballun politiku dan hekk kif konferenza l-aħbarijiet l-4 talab għall-inkjesta indipendenti xi ħaġa li diġà tħabbret mill-Gvern. Fil-fatt, il-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Falzon it-tlieta ħabbar l-inkjesta li se tkun immexxija mill-imħallef emeritu Lorenz Quintano waqt li wkoll tħabbar mill-Ministru għall-Intern Byron Camilleri li l-Bord Indipendenti għall-Irmenti tal-Pulizija diġà qed jistħarreġ l-operat tal-korp fuq il-każ in kwistjoni. Fl-istess konferenza l-aħbarijiet staqsejna lid-Deputata Nazzjonalista Grazzjella Attard Previ dwar jekk għandix fiduċja fl-imħallef emeritu Quintano. Iżda evidentament din sabita bitqila tgħid imqar iva jew le. Il-fiduċja tiegħi fl-imħallef m'għandix taqsam mal-fiduċja illi jinħatar bord ta' inkjesta. Bord ta' inkjesta li għandu jkun indipendenti. Komplejna ninsistu u nistaqsu lil Attard Previ jekk għandix fiduċja fl-imħallef emeritu Lorenz Quintano, iżda ma rridx tgħidilna. Għandek fiduċja jew le? Aħna qegħdin intennu hawnhekk illi l-inkjesta indipendenti. L-inkjesta separata li tħabbret it-tlieta mill-Ministeru għall-Politika Soċjali u waħda indipendenti mill-istrutturi tal-Gvern. Intant, f'kummenti mal-Media l-erba, il-Ministri Michael Falzon u Jonathan Attard qalu li hemm laqgħa skedata bejn il-Gvern u l-familja tal-vittma. B'dan ġie konfermat ukoll fi-stqarrija tal-Gvern maħruġa mill-Ministeru għall-Politika Soċjali fejn intqal li tassew ħasra li l-Partit Nazzjonalista qed jibqa' jażel li jdawwar każ traġiku f'ballun politiku. Dan juri insensittività totali lejn kull min b'xi mod ikun involut f'każi simili.